Ma toki ta' 7 ta' dalodu f'pajjiżna fetħu l-polling booths fil-postijiet tal-votazzjoni fi 13 il-distrett elettorali madwar Malta u Għawdex. Il-votazzjoni tal-lum hija pratikament il-qofol tal-proċess demokratiku għall-għażla ta' gvern minn dawk li huma eligibbli li jivvotaw. Gvern li se jkollu responsabilità tmexxija tal-pajjiż għal 5 snin tal-leġislatura li jmiss. Tul il-jum mistennija jivvotaw il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borċ flimkien mal-mexxej Laburista Roberta Bela kif ukoll il-President ta' Repubblika Miriam Spiteri de Bono u l-Arċisqof ta' Malta Charles Cicluna. Net-television u Net FM se jkunu qed iwasslu xandira speċjali matul il-jum kollu bit-trasmissjoni se tibqa' għaddejja sa tard il-lejla. B'servizz mifrux mill-postijiet tal-votazzjoni kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex u kollegamenti mal-ġurnalisti tagħna. Ankollu permezz ta' aġġornamenti kull siegħa. Jekk ma jkunx hemm ċirkostanzi straordinarji, il-votazzjoni tal fl-10 ta' filgħaxija fil-polling booths kollha. Mal-għeluq jibda l-proċess ta' rikonċiljazzjoni fil-postijiet tal-votazzjoni fejn l-assistenti kummissjonarji elettorali f'dan il-proċess jaraw illi qablu ċifri tal-voti mitfuqa ma' dokumenti tal-voti miġbura. Kif jintemm dak il-proċess imbagħad l-AECs imorru bil-kaxxi tal-voti lejn in-naxxar flimkien mad-dokumentazzjoni kollha marbuta mal-proċess elettorali fil-postijiet rispettivi. Fil-fatt, il-kaxxi kollha mill-polling booths se jitwasslu fiċ-ċentru tal-att tal-voti fejn hemm tibda fażi oħra tal-proċess, issir ir-rikonċiljazzjoni mal-ballot paper account u l-kaxxi jitpoġġew f'żona apposta. Irid jingħad ukoll illi fil-10 ta' filgħaxija meta jintemm il-ħin allokat għal votazzjoni fil-polling booths fiċ-ċentru tal-att tal-voti fin-naxxar jibdew jinfetħu l-ewwel kaxxi tal-voti dawk tal-elezzjoni bikrija tas-Sibt kif ukoll dawk ta' matul il-ġimgħa fost l-oħrajn il-voti tal-AECs u tal-Pulizija. Intant, il-ħadd filgħodu x-xandira ta' Net Television se terġa' tibda mis-7 ta' filgħodu u tinkludi kollegamenti diretti miċ-ċentru tal-att tal-voti fin-naxxar sabiex il-poplu jkun aġġornat b'dak kollu li jkun qiegħed jiġri. Jekk kollox jimxi kif suppost sa 8 ta' filgħodu jkunu fetħu l-kaxxi kollha tal-voti sabiex fid-9 ta' filgħodu jibda il-proċess tas-sorting.